Fil-waqt li l-għaqda rota tara fl-isfidi li weret il-Ministru Chris Bonnet qed tħeġġu biex jagħti priorità lill-mobilità sostenibbli u s-sigurtà fit-toroq. Dan hekk kif permezz ta' stqarrija rota tkellmet apertament dwar l-eżistenza ta' proġetti ddiżinjati ħażin li joħolqu riskji sinifikanti u tittama li flimkien mal-Ministru Bonnet issa tindirizza diversi kwistjonijiet li jeħtieġu attenzjoni immedjata, fosthom li b'mod immedjat tiddaħħal strateġija għaċ-ċikliżmu. Fl-istqarrija maħruġa wara li sar ir-reshuffle, rota saħqet li għandha tingħata priorità lil mobilità sostenibbli bil-promozzjoni ta' trasport alternattiv li ma jagħmilx ħsara lill-ambjent. Qalet ukoll li l-proġett tal-flyover fl-Imsida għandu jiġi evalwat mill-ġdid billi joffri soluzzjonijiet alternattivi ta' mobilità fuq flyovers addizzjonali u links siguri għal dawk kollha li jużaw it-triq bejn l-Imsida, l-Università u l-Belt Valletta. Qalet ukoll li l-imġar Bicycle Lane għandha titranġa fil-waqt li tiġi indirizzata għall kwistjoni tal-karreġġjata dejqa tar-roti li ilha ta' periklu għaċ-ċiklisti għal aktar minn sentejn. Għandu jkun hemm ukoll rotot siguri għaċ-ċikliżmu tul Triq Sant'Andrija li hija rotta importanti ħafna li taqqat iż-żoni tas-swieqi tal-Ibraċċ, Pembroke u Paċeville. Rota sostniet li għandha tittieħed azzjoni immedjata fit-triq tal-Balal, identifikata miċ-ċiklisti bħala l-aktar perikoluża, billi jiġu implementati miżuri biex tissaħħaħ is-sigurtà. Apparti dan kollu l-għaqda rota fakret kif is-sena li għaddiet sirna nafu li mijiet ta' sewwieqa allegatament kisbu l-liċenzja tas-sewqan tagħhom illegalment. Dan joħloq riskju serju għas-sigurtà ta' kull min juża t-toroq Maltin u għaldaqstant dan ir-rekit tal-liċenzji tas-sewqan għandu jiġi indirizzat minnu fih.